Ħabret l-iskema nazzjonali ġdida li tidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar li ġej fejn żgħażagħ sa mhux iżjed minn 30 sena volontarjament iċedu l-liċenzja tas-sewqan tagħhom għal perjodu ta' 5 snin b'inċentiv finanzjarju totali ta' 25,000 euro. B'fond ta' 5 miljun euro din l-iskemi biss waħda minn pjan wiesa nazzjonali li għandu l-għanni jħeġġeġ favur mezzi oħrajn ta' trasport waqt li tiġi mitigata l-isfida ta' traffiku f'pajjiżna. Lotja ta' 25,000 euro mifruxa fuq 5 snin suġġetta l kundizzjoni li l-liċenzja tas-sewqan tibqa' sospiża matul dak il-perjodu. L-inizjattiva tkompli tpoġġi l-għażla u l-inċentiv fiċ-ċentru tad-deċiżjoni tal-Gvern bilan li tinbidel il-mentalità u l-mod kif inħarsu lejn il-mobilità b'aktar enfasi fuq mezzi ta' trasport alternattivi. Dawn id-dettalji jingħataw waqt konferenza indirizzata mill-Ministru responsabbli Chris Bonnet u l-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Gert Farrugia. Il-Ministru qal li din l-iskema infassla biex toħloq għażla aktar attrajenti li tniżżel kultura ġdida fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa. Ħriġna b'inċentiv ieħor, kulħadd kien jaf li ħa nagħmluha, biex ninkoraġixxu li żgħażagħ ma jsuqux il-karozza. U dak jkun parti minn inċentiv, dan huwa l-inċentiv fejn ma jsuqu xejn u jieħdu ammont ta' flus is-sena d-dieħla noħorġu l-inċentiv biex isuqu l-mutur fuq il-karozza. Allura ħankunu qegħdin inkomplu nwettqu dan il-pjan, miżuri differenti, dan huwa miżura ta' inċentiv. Ferrari Shipping Hour Mobility jibqa' għaddej. Matul is-sena dieħla bdin li ssejja l-15 il-miżura li daħlet fis-seħħ mill-ewwel ta' April sal-lum kemm inna li bdejna dan il-pjan. U spjega kif l-iskema hi parti minn viżjoni fit-tul fejn il-Gvern qed joffri diversi miżuri u inċentivi biex jinħolqu modelli ġodda ta' mobilità li joffru aktar għażla ta' kif wieħed jista' jivvjaġġa fost dawn hemm miżieda fil-konnessjonijiet mal-baħar b'sistema ta' feris li taqqat in-nofsinhar ma' tramuntana tal-pajjiż. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta spjega kif se amministraw l-iskema b'mod trasparenti u strutturat skont min jiġi l-ewwel. Il-sib wara l-iskema huwa li indaħlu bidla fil-kultura. Bidla fil-kultura fis-sens li min għandu taħt 30 sena għandu l-option illum il-ġurnata li juża modi differenti ta' kif jitrevilja minn post tal-ieħor u bis-saħħa hekk ħankun qed ninċentivawh sabiex jagħmel dak il-pass 25,000 fuq 5 snin sabiex dak li jkun jibda juża modi oħra alternattivi ta' trasport. Allura il-ħsieb huwa li ndaħlu bidla fil-kultura ta' il-mod ta' kif wieħed jivvjaġġa minn post tal-ieħor. Id-dettalji dwar il-kriterji tal-eliġibilità u l-proċess ta' applikazzjoni jistgħu jiġu aċċessati mis-sit ta' Transport Malta.